Nilqakom għal programm ieħor miktub programm fejn fih bħalissa qed nagħmlu studju fil-fond ħafna tal-ktieb tar-Rivelazzjoni u wasalna kapitlu 3 u qegħdin niddiskutu s-7 messaġġi li Jaxxua għandu għall-knejjes li hemm fl-Asja Minuri. U wasalna fil-fatt fil-5 knisja, fil-knisja dik ta' Sardi, u allura jew ħalli nibdew il-programm tagħna u naraw Jaxxua x'għandu xi jgħid lil din il-knisja partikolari. Ma ninsewx li għalkemm il-messaġġ huwa għal knejjes differenti imma huwa messaġġ li rridu noħduh kollettiv, fil-kollettiv. Il-messaġġi kollha li Jaxxua qed jgħaddi huma anke għalina illum u mhux għal daw is-7 knejjes, għax daw is-7 knejjes jirrappreżentaw is-7 spiriti ta' Jaxxua u allura il-messaġġ li qed jagħti lilhom huwa l-istess messaġġ li aħna rridu inħadnu. Ejja ħanibdew Rivelazzjoni wasalna kapitlu 3 vers 1. Il-Knisja ta' Sardi. U lill-anġlu tal-Knisja li hemm f'Sardi iktiblu hekk. Dan jgħidlek dak li għandu s-7 spiriti talla u s-7 kwiekeb. Jiena naf l-opri tiegħek, inti għandek fama li inti ħaj, iżda int mejjed. Mela, diġà hawnhekk fil-bidu ta' din litra qed naraw karatteristika oħra ta' Jaxxua il-Messija. Din il-karatteristika hija li Jaxxua huwa dak li għandu is-7 spiriti ta' Alla. Għaliex 7? Aħna nafu li is-7 ifisser perfezzjoni. Huwa permezz ta' daw is-7 spiriti li nistgħu aħna ngħixu dik il-ħajja qaddisa, dik il-ħajja li toġob il-Alla, dik il-ħajja li fl-aħħar mill-aħħar min jgħixha se jiġi premjat. Naraw li Alla huwa perfett il għaliex il-karatteristika tiegħu hija daw is-7 spiriti u daw is-7 spiriti huma li jagħmluh perfett. Jaxxua min-naħa l-oħra huwa perfett għaliex f'din id-dinja mexa mas-7 spiriti ta' Alla il-Missier. U għalhekk qed jidher il-Knisja dak li għandu is-7 spiriti ta' Alla il-Missier. Importanti li nkunu nafu allura x'inhuma dawn is-7 spiriti għaliex jekk dan il-messaġġ huwa wkoll għalina, irridu naraw x'inhuma dawn is-7 spiriti li kellu Jaxxua illi mexa magħhom biex għamluh il-qaddis. U r-risposta ta' x'inhuma s-7 spiriti nsibuha fil-ktieb ta' Iżajja fil-Testament l-Antik, Iżajja kapitlu 1 vers 2 fejn jaqra hekk ara. Fuq jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u tad-den, l-ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-arfin u l-bisa tal-mulej. U dawn huma s-7 affarijiet li aħna irridu naraw li nimxu magħhom ikollna fuqna jkollna fina sabiex inkunu nistgħu nimxu dik il-mixja li toġob il-Alla il-Missier. Meta qed jirreferi għall-arfien hawnhekk mhux qed jirreferi għal xi arfien tad-dinja ta' xi worldly knowledge. Il-kelma arfien hawnhekk hija dejjem indirizzata għal kelma tal-Alla. Fil-fatt hija xi ħaġa li s-salmista David anki jgħid fis-salm tiegħu 119 Salm 119 vers 18 fejn jgħid iftaħ li għajnejja biex nara l-leġubijiet tiegħek. Ngħaddu għat-tieni karatteristika f'dan il-vers illi jgħid li għandu dak li għandu wkoll is-7 kwiekeb. U is-7 kwiekeb diġà semmejna fi programm ta' qabel x'inhi l-kewba ta' filgħodu. Il-kewba ta' filgħodu hija dik li tina id-direzzjoni. Mela għal darba oħra hawnhekk qed naraw 7 kwiekeb li huma s-7 messaġġiera li qed iwasslu l-messaġġ lil dawn il-knejjes u huma wkoll allura s-7 kwiekeb li ituna id-direzzjoni. Fuq daw il-messaġġi ta' daw il-knejjes aħna rridu nimxu nerġa' nirrepeti ruħi sabiex inkunu qed ngħixu ħajja illi noġbu lill-Alla fiha. U għaldaqstant
Jekk Yeshua għandu dawn is-seba' kwiekeb, allura aħna rridu nimxu wara Yeshua, rridu naraw Yeshua kif kien jgħix, Yeshua x'kien jagħmel, Yeshua x'festi kien jiċċelebra, Yeshua li ma jum kien iżomm qaddis, x'tip ta' ikel kien jiekol Yeshua. Jew inkella x'ma kienx jiekol Yeshua għax Alla għalilna dak mhuwiex ikel għalikom. U fuq daw irdu nimxu, fuq kif aġixxa mal-poplu li mħabba lej l-aħwa, li mħabba lej anke l-dewwa tiegħu, illi dejjem qader, dejjem ħafer, dejjem mexa bil-kompassjoni. Daw huma l-affarijiet illi aħna rridu naraw f'Yeshua u nimxu fuqhom. Prattikalment kif qal Yeshua stess li mħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu tiegħek. U dawn huma allura l-10 kmandamenti. Fil-fatt araw x'qed jgħid Yeshua fil-vers li qed naqraw. Jien naf l-opri tiegħek. Dina diġà indirizzajniha fi programmi oħra, jekk Yeshua qed jgħidilna li jaf l-opri tagħna mela żewġ affarijiet niddiskutu fiha li l-ewwel nett illi l-opri tagħna huma importanti, bħalma dejjem ngħid mhux importanti għas-salvazzjoni, imma bħalma ħanaraw f'dan il-programm huma importanti biex inkunu nistgħu nirċievu dak il-premju li Yeshua ser jagħti il min jgħix din it-tip ta' ħajja. Mela allura qed naraw jekk Yeshua qed jgħidilna jien naf l-opri tiegħek, jiġifieri Yeshua qiegħed jinvestigana. Qed jagħmel investigazzjoni tagħna, u meta qed jagħmel investigazzjoni tagħna mhux qed jagħmel bħalma jagħmel xi ġeneral fl-armata ta' jara għax-xarġ il-leħja u jara inti x'libes pulit jara żarbun u biex ileq, mhux dik l-investigazzjoni li Yeshua jagħmel. L-investigazzjoni li Yeshua jagħmel hija x'hemm f'qalbna u x'hemm ġewwa moħħna. Din hija l-investigazzjoni li Yeshua jagħmel. U fuq din ser niġu ġudikati, fuq din l-investigazzjoni hekk qed jgħid nisma' jien naf l-opri tiegħek. U x'inhu huma l-opri ta' din il-Knisja? Fil-fatt Yeshua stess qed jgħidilha din il-Knisja li inti għandek fama li inti Knisja ħajja. Imma fil-verità inti mejjed. U dan naraw anke illum għaliex ma ninsewx li dak li qed naqraw f'daw is-seba' knejjes huma anke għal knejjes illum. U hawnhekk fejn qed naraw għal jirreferi għal dawk il-ħafna knejjes illi narawhom 10,000 ruħ, 20,000 ruħ ġewwa fihom u allura aħna nimmaġinaw li hija xi knisja ħajja, knisja qawwija, imma fil-verità minħabba dak li jemmnu, minħabba dak li jippritkaw huma mejta. Minħabba l-opri tagħhom. Għax inti mhux billi tmur iċ-ċerċ nhar ta' ħadd daqshekk ma jfissirx li inti qed timxi skont kif qallek Alla l-missier. Inti timxi skont il-kelma t'Alla meta tagħmel l-affarijiet li diġà semmejna. Tħobb l-Alla u tħobb il-proxmu tiegħek, tagħmel dak li kien jagħmel Yeshua. U għalhekk qed jgħidilhom isma' intom għandkom fama li intom ħajjin, imma intom knisja mejta. Ejja nkomplu Revelazzjoni kapitlu 3 wasalna vers 2. Stembaħ u tħeġġeġ f'dak li għad għandek imma li wasal biex jinqeridlek. Għax l-opri tiegħek ma sibthomx perfetti f'għajnejn Alla tiegħi. Mela qed naraw il-bżonn li nqumu mir-raqda spiritwali. Kif? Billi verament nippruvaw nifhmu dak li għandna qabel jittieħedilna. Ejja ħalli nifhmu verament dak li l-Ispiritu Santu ġie biex jurina, ma ninsawx Yeshua stess għalilna li jkun aħjar għalina li ju jitlaq għaliex meta jiġi u l-Ispiritu tal-verità, l-Ispiritu Santu se jmexxina fil-verità. U rridu noqogħdu attenti għax jekk mhux se jimxu mal-verità issa, jekk inti ma timxix mal-verità, ċansu li naqra tinqata minn Alla l-missier. Apparti jekk nafu li ġej żmien mhux fil-bogħod illi l-Ispiritu Santu ser jittieħed minn fuq din id-dinja. U l-moment li l-Ispiritu Santu jitlaq minn din id-dinja m'hemmx aktar issa min jigwidak fil-verità. U allura ċansu li ħadd titkaxkar mal-kurrent, ħadd titkaxkar mad-dinja u ħadd tkompli sejra aktar lula u mhux il-qudiem. Vers 3. Issa ftakar f'dak li rċevejt u smajt. Ħarsu sewwa u indem. Għax jekk ma tistembaħx niġi
bħal ħallil bla ma tkun taf is-sija li fiha niġik. U hawnhekk qed nerġgħu naraw l-importanza ta' l-indiema. Kemm importanti li nindmu, kemm importanti li nifqu ngħixu fid-dnub, li nifqu nagħmlu id-dnub. Kemm importanti li neqgħu nimxu wara s-seba' spirti ta' Alla. Il għaliex din anki Pawlu jagħmlilna referenza liha fl-ewwel ittra li kiteb lit-Tessalonki fejn f'kapitlu 5 vers 2 Pawlu jgħidulhom hekk ara. Intom tafu sewwa illi jum il-mulej jiġi Alla rrieda bħal ħallil bil-lejl. Mela nafu li meta ġej Jexua ser jaqbad ħafna li qed jgħidu smajna Kristjan tajna nemmen falla, imma ħafna minn daw ser jinqabdu jgħixu ħajja li lil Alla ma toġbux. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti, anke l-fatt li Jexua qed jgħid jien niġi bħal ħallil, se jiġi bħal ħallil, mhux għal min jemmen, mhux għal min qed jimxi warajh, min qed jimxi warajh qed jistennih ġej. Illum il-ġurnata m'għadniex aktar qed nistennew it-tromba d-doq illi qegħdin nisma' il-Messija ġej, Jexua ġej. No, illum qed nistennew il-Jexua ġej. It-tromba qed iddoq. Jekk m'intix tismagħha, allura m'intix konxu ta' x'qed jiġri madwarek. Għaliex dak kollu li qed naraw seħħ madwarna fid-dinja llum, il-ħażin kollu li d-dinja mdawra bih huwa il-ħoss ta' tromba. Oqgħodu attenti, ħodu ħsieb, preparaw ruħkom, indmu għax Jexua din id-darba bħala l-jum ta' tribu ta' Ġuda ġej. U ġej dal-waqt. U naraw li ma jaqbadniex bħal ħallil, maħniex preparati. Ħankomplu vers 4, madankollu f'Sardi għandek ftit uħud li ma tebbawx il-bishom u huma qatt jimxu miegħi libs l-abjad għax jistħoqilhom. Għatem nis għal-kem ftit li baqgħu jimxu kif suppost. Aħna nafu li ftit huma dawk li ħajsalfaw it-triqija dejqa, il-bib huwa dejjaq mhux wiesa, ftit huma dawk li se jgħaddu minna din it-triq u noqogħdu attenti ħbib tiegħi illi nimxu wara l-kelma tal-Alla ħalli anki aħna nkunu parti minn dawk il-ftit. U r-riżultat tal-mod kif qed jgħixu dawn il-ftit, dawk li verament qed jimxu warah, dawk li verament infittxu wiċċalla u jimxu wara s-seba' spiriti tiegħu, riżultat ta' dan Jexua se jlibbishom libsa bajda. Jiġifieri fil-jum tal-ġudizzju daw se jkunu iġġustifikati f'Jexua il-Messija. Dik li tfisser meta Jexua ħajlibbisna libsa bajda li permezz tiegħu aħna ħankunu iġġustifikati. Vers 5. Hekk ukoll ir-rebbieħ qed ixiet fuq il-bies abjad u jiena mhux talli ma nħassallux ismu mill-ktieb il-ħajja imma nisqarlu ismu quddiem missieri u quddiem l-anġli tiegħu. Interessanti dan il-vers għaliex ħafna jaħsbu illi Jexua jikteb l-isem ta' dawk illi jemnu ġo xi ktieb. Fil-verità li qed naraw hawnhekk huwa bil-maqlub. Isem kulħadd qiegħed f'dan il-ktieb, kull min twieled f'din id-dinja ismu imniżżel f'dan il-ktieb. Għaliex għax Alla ir-rieda tal-li li kulħadd isalva għalhekk jixtieq li kulħadd isalva u għalhekk hemm isem kulħadd f'dan il-ktieb tal-ħajja. Imma Jexua qed jgħidilna jekk ma nimxux miegħu ser jitħassar dak l-isem u għaldaqstant allura nifmu li Jexua mhux jikteb l-ismijiet f'dan il-ktieb imma iħassar l-ismijiet minn ġo dan il-ktieb. Jekk aħna ma nimxux miegħu ser iħassrilna isimna. Ma ninsewx fil-fatt fl-ewwel Timotju Pawlu kiteb l-ewwel ittra lil Timotju kapitlu 2 vers 4 fejn qallu li Alla jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu għal verità. Biex tasal għal verità trid timxi wara s-seba' spiriti ta' Jexua, l-istess spiriti li Jexua wired mingħand Alla l-Missier. Jispiċċa il-messaġġ il din il-Knisja l-istess bħal kull messaġġ ieħor minn għandu widnej ħajjisma' xi jgħid l-Ispirtu lill-Knejjes. Nerġa' ngħid mhux lill-Knisja ta' Sardi ma lill-Knejjes kollha. F'kelma waħda il-Knejjes kollha jridu jirċievu dawn il-messaġġi, jridu jaraw Jexua x'qed jgħid, x'inhuma l-karatteristiċi ta' Jexua biex nimxu fuqhom. Ngħaddu għall-Knisja oħra ħanppruvaw naħallsuhom it-tlieta li huma f'dan il-programm lill-Knisja din id-darba l-messaġġ huwa ta' Philadelphia.
Rivelazzjoni, kapitlu 3, vers 7 jgħid hekk ara. U lill-anġlu tal-Knisja li hemm Filadelfja iktiblu hekk. Dan jgħidlek il-qaddis, il-veru li għandu l-muftieħ ta' David li jiftaħ u ħadd ma jagħlaq u jagħlaq u ħadd ma jiftaħ. Mela hawnhekk diġà qed naraw żewġ karatteristiċi oħra ta' Jaxua li warahom irdu nimxu. Jaxua il-Messija qed jgħid li huwa il-qaddis u il-verità. Mela biex aħna nimxu fil-verità, biex aħna nimxu dik il-ħajja qaddisa, is-separata għal Alla, ġifieri, irridu nimxu wara dak li Jaxua hu. U qed naraw fil-fatt li kemm il-qudusija u l-verità immorru id fit. Inti ma tistax timxi ħajja qaddisa jekk m'intix timxi fil-verità. U l-verità ma jfissirx li tolli idejk u tgħid jiena nemmen fi Kristu, imma timxi verament warajh. Dak li kien jagħmel tagħmlu inti. X'inhu il-muftieħ ta' David li hawnhekk Jaxua qiegħed jirreferi għalih? Il-muftieħ ta' David hawnhekk huwa xejn għajr qed jagħmel referenza għal patt li Alla għamel ma' David. Illi it-tron tiegħu kien ser jibqa' għal dejjem. Dak kien il-patt li Alla għamel ma' David, illi it-tron ta' David bħala ir-re ta' Iżrael kien ser jibqa' għal dejjem. U dan naraw mill-fatt, dan joħroġ mill-fatt illi Marija Jaxua hija dixxintenti ta' Natan, ġejja minn Natan. Natan li kien wieħed mill-ulied David. Waqt li Giuseppi missieru protettiv ġej minn naħa l-oħra, ġej minn Salamun, illi anke dan kien nafu li kien ukoll ibn David. Mela qed naraw li kemm Jaxua kif ukoll missieru protettiv ġejjin it-tnejn mill-ġenealoġija tar-re ta' David. Li allura mbagħad minnu bħalma qed naraw permezz ta' Alla il-Qaddis ħareġ Jaxua li huwa ir-re tar-rejiet. U dan huwa l-patt li Alla għamel ma' David. Illi kien se jkun hawn Jaxua illi se jpoġġi fuq dak it-tron għal dejjem, illi qatt ma kien se jittieħed dak it-tron mill-renju ta' David. U dawk li jażlu qed naraw allura f'dana il-vers, dawk li jażlu li jimxu ħajja qaddisa fil-verità ħadd ma jista' jagħlqilhom il-bib tas-saltna. Dak li qed jgħid Jaxua hawnhekk, qed jgħid jien għandi l-muftieħ ta' David u dak li nagħlaq jien ħadd ma jiftħu, dak li niftaħ jien ħadd ma jagħlqu. F'kelma waħda, jekk inti qed timxi wara Jaxua u Jaxua fetaħlek il-bib tas-saltna, ħadd ma jista' jagħlaqulek, inti biss tista' tirraġuna, inti biss tista' tagħżel li ma tidħolx f'dik is-saltna li ma tgħaddix minn dak il-bib li Jaxua fetaħlek, imma ħadd ma tista' twaħħal f'ħadd ħlief fik innifsek jekk titlef din l-opportunità. Jekk Jaxua min-naħa l-oħra għalaqlek dak il-bib għal mod kif inti tgħix, ħadd ma jista' jiftaħulek. Inti biss tista' tagħmel dik ix-xi ħaġa biex il-bib ikun jista' jerġa' jinfetaħlek u dan huwa permezz li timxi wara Jaxua. Vers 8. Jiena naf l-opri tiegħek. Ara, ftaħtlek quddiemek bib li ħadd ma jista' jagħlqu għax qatt il-ħila tiegħek hija dgħajfa, naf li l-kelma tiegħi ħarista u ismi ma ċħattulix. Mela, ejja nibdew minn hawn. Il-min qed ikellem Jaxua hawnhekk, il-Knisja ta' Filadelfja. Xi tfisser il-kelma Filadelfja? Il-kelma Filadelfja tfisser imħabba lejn l-aħwa, imħabba lejn il-proxmu, imħabba lejn għajrek. U din hija l-karatteristika ta' din il-Knisja li kienet timxi kif suppost mal-proxmu u allura kienet qed timxi fuq il-gwida ta' Jaxua il-Messija. U nerġgħu naraw anke hawnhekk l-importanza Jaxua qed jgħidilha jiena naf l-opri tiegħek. Jaf Jaxua li daw qed jimxu wara il-kmandamenti ta' Jaxua, dan huwa l-messaġġ. Jaxua jafna ma tinvestigana x'qed nagħmlu wara min qed nimxu, kif qed nimxu. Mhuwiex biss jiġifieri li Jaxua jafna minn barra, nerġa' ngħid imma hija investigazzjoni ta' qalbna u ta' moħħna. Tajjeb? U għax din il-Knisja kienet timxi fil-verità għax kienet qaddisa, Jaxua fetħilha bib li ħadd ma jista' jagħlqu. Huwa veru li aħna ngħidu l-imħabba lil proxmu tkun.
U hekk u li nħobbu il-proxmu tagħna huwa waħda mill-gwidi li fuqha rridu nimxu. Meta ngħidu li aħna nimxu wara Jexua, meta ngħidu li aħna verament Kristjani. Imma ma ninsewx bibtija li inti ma jfissirx li taqaf hemmhekk. Inti ma jfissirx li huwa importanti li ġifieri il-min tara l-wint libsu, il-min tara bil-ġuħ titimaw, il-min tara bil-għaġġ tisqieħ, tmur tara l-morda, tmur iżżur il-ħabsin. Dawn huma kollha tajbin. Għaliex bihom qed turi li verament inti tħobb il-proxmu tiegħek. Ma ninsewx mbagħad l-erba' kmandamenti li bihom nuru lil Alla kemm inħobbuh. U l-erba' li huma rridu nżommuhom biex inkunu nistgħu nimxu fil-karatteristiċi ta' Jexua. Qed jgħid Jexua wkoll ismi ma ċħadtulix. U diġà nafu hawnhekk aħna diġà minna referenza fi programm ieħor l-isem jirrifletti il-karattru tal-persuna. U x'inhu dak li qed jirrifletti il-karattru ta' Jexua f'dan il-vers? Il-qdusija permezz tal-verità. Mela, dan jfisser ismi ma ċħadtulix, jiġifieri illi ġara x'ġara ġie kontrik, inti teqpa' miexi fil-verità u ma ċċedix għal pressjoni li d-dinja tista' titfa' fuqna. Nafu li d-dinja bħalissa qed titfa' ħafna pressjoni fuq il-Knisja u ġej żmien fejn l-affarijiet ħajħraxu u mhux se tkun faċli għal min jemmen. U huwa importanti li ma niċħdux isem Jexua, ġifieri neqgħu nimxu fil-verità, fl-ubbidjenza tal-kelma. Vers 9. Ara, lil xuħud mis-sinagoga tax-xitan li jridu għata Lut, iżda mhuwiex Lut li f'giddieba, ara jiena se nġalhom jiġu jinxteħtu quddiemek f'riġlejk ħajkunu jafu li jiena lilek ħabbejtek. Nerġa' nagħmel referenza għal dak illi diġà semmejna fil-programm ta' qabel dan, il-kelma sinagoga hawnhekk ma jfissirx xi sinagoga fejn fiha imorru dawk il-Lut li jgħixu ġew Iżrael, il-kelma sinagoga hawnhekk tfisser knisja, church, congregation, komunità, dik li tfisser. Mela hawnhekk qed jgħid Jexua illi ġej żmien illi dawk li imorru ċ-ċerċ, dawk li imorru xi kongregazzjoni, dawk li attendu xi komunità u xi knisja, li jgħidu li huma Kristjani. Imma mhumiex għax jippritkaw li s-sibt m'għadux qaddis, m'għadniex taħt il-liġi, tista' tiekol li trid. Għax dan huwa t-tagħlim li nisimgħu kontra l-kelma tal-Alla li mħabba lil proxmu għadha tiġi pritkata, li mħabba lejn Alla qed tiġi mżabilħa fil-knejjes. U nippruvaw nwaqqawha, u għal daw qed jgħid Jexua qed jgħid isma' ħadd jiġi żmien meta daw jiġu għall-kub tiegħhom qudiemkom f'kelma waħda qed jgħidilhom illi dawk li jimxu fil-verità ser jirrenjaw fuq dawk li mhumiex. Ħadd jiġi żmien meta min jemmen se jkun jirrenja fuq min jemmen għalhekk aħna imsejħa rebbieħin fi Kristu, imma dan jfisser ukoll li jemmin illi permezz tal-mod li bih qed jimxu dawn il-knejjes se jkun hemm min jersa' u jaraf ukoll lill-Alla il-Missier. Permezz ta' dawk li jemmnu, dawk li illum forsi qed jippritkaw kontra l-liġi tal-Alla, kontra l-ewwel 4 kmandamenti, jew ħankun preċiż kontra ir-raba' kmandament, qatt jiġi żmien meta jiġu f'sessihom u jgħidu ara hekk qed jgħid Jexua ta'. Mbagħad ibbaxxu rashom, jammettu li kienu żbaljati u bis-saħħa ta' dawk li jippritkaw il-verità daw in-nies jersqu lejn Jexua il-Messija u jgħaddu wkoll għal premju li għandna jistennina. U qed naraw ukoll kif dawk li jimxu fil-verità allura f'kelma waħda huma rebbieħa. Jekk min ma jemminx se jiġi għal-kub teħ quddiem min jemmen u min jemmen se jirrenja fuq dawk li ma jemmnux, mela nerġgħu naraw hawnhekk il-Knisja ta' Kristu illi ser toħroġ rebbieħa, dan nafuh. Imma huwa importanti li nisimgħu u nirrepetuh illa li ħafna drabi dal-affarijiet ninsewhom u hawnhekk fejn tibda torqsilna l-fidi. Meta ma nisimgħux ċertu tagħlim u nibdew ninsew u nħallu d-dinja tkaxkarna u allura mbagħad nibdew naqtaw qalbna. Dawk
lil dawk li jħobbu lill-Alla l-Missier li huwa il-verità. U lil dawk li faru jqejmuh ta' permezz ta' Jexxua il-Messija qed jgħidilhom Jexxua intom ser tkunu tafu kemm Alla jħobbkom. Meta inti timxi ma' Alla, meta inti timxi wara s-seba' spiriti ta' Jexxua, meta inti timxi fit-triq qaddisa li toġob il-Alla, inti Alla lilek se jorik kemm iħobbok. Għaliex se tkun fil-preżenza tiegħu. U meta inti fil-preżenza tal-Alla ħad irrealizza kemm Alla jħobbok. Għalhekk huwa importanti li nieħdu daw il-messaġġi naraw x'huma l-karatteristiċi ta' Jexxua u nimxu warahom. Vers 10. Talli int ħarist it-talim tiegħi dwar is-sabar, jiena wkoll inħares lilek mis-sija tat-tiġrib li ġejja fuq id-dinja kollha biex iġġarrab lil kull min jagħmar fl-art. Mela qed naraw is-sabar kemm huwa importanti is-sabar. Daw staportew din il-Knisja ta' Filadelfja staportit dak kollu li x-xitan prova jitfa' leha. U għalhekk qed ngħidilkom dal-messaġġi jgħoddu għalina llum, għaliex qed naraw ix-xitan permezz tad-dinja qed jitfa' ħafna attakki fuq dawk li verament jemmnu f'Jexxua l-Messija. Dawk li irridu jimxu wara Jexxua l-Messija se jgħaddu mill-persekuzzjoni, id-dinja ħadd għaddihom mill-persekuzzjoni. Imma hawnhekk qed naraw kemm importanti is-sabar meta niġu ittantati, meta niġu persegwitati, meta jiġi t-tiġrib fuqna, noqogħdu attenti li meta joħroġ talim qarrieq fuqna, meta niġu attakkati personali, anke minn għalliema tal-kelma li ma jaqblux ma dak li aħna nkunu qed ngħidu u niġu attakkati għal xhur sħaħ minn fuq il-pulpti, hawnhekk fejn irridu nuru s-sabar tagħna. Meta niġu insolentati, anke minn fuq il-pulpti. Hawnhekk fejn irridu nuru s-sabar tagħna. U importanti mhux biss li nistaportu li jkollna s-sabar imma li anke nitolbu għal daw in-nies biex Alla jiftħilhom għajnihom u jarfu il-verità. Qed naraw li l-Knisja ta' Filadelfja għaddejja minn dan kollu xorta baqgħet tħares il-verità. Xorta baqgħet tħobb il-proxmu tagħha anki dawk li ġew kontrija. Anke meta kulħadd qalla illum m'għadniex taħt il-liġi s-sitt m'għadux qaddis xorta baqgħu jżommu s-sitt qaddis. Anke meta qed naraw anke fi żmien Ġwanni ta' dal-affarijiet kienu anke fi żmien Ġwanni, il-Knisja bdiet tiżgarra, bdiet toħroġ minn triqita u bdiet tiċċelebra festi pagani, daw baqgħu jiċċelebraw is-seba' festi ta' Alla, ma bdewx jiċċelebraw il-Miliet, ma bdewx jiċċelebraw l-Easter, l-Xoxt u San Valentinu, le daw baqgħu jiċċelebraw is-seba' festi ta' Alla l-Missier. U hawnhekk fejn jidħol is-sabar. Meta kulħadd kien qed jagħmel il-majjarati, meta kulħadd jagħmel xi sit ta' xi majjar biex jiċċelebra l-Easter jew inkella il-Christmas, daw qalu le. Alla għalinna il-majjal mhuwiex laħam għalikom tiklux. U bis-sabar, bil-paċenzja. U għalhekk hawnhekk Jexxua qed jgħid li dil-Knisja ma kellha xejn ħażin. Dinja l-uniku Knisja li m'għandha xejn ħażin f'dak li tagħmel. Fil-fatt tara x'qallu. Jiena wkoll inħares lilek mis-sija ta' tiġrib li ġejja fuq id-dinja kollha. U hawnhekk fejn tidħol il-ħatfa tal-Knisja. Il-ħatfa tal-Knisja ma jfissirx li kull Kristjan ser jinħataf dik li ħafna jsejħu l-rapture. Mhux kull Kristjan se jkun inkluż fir-rapture. Imma dawk li jimxu wara s-seba' karatteristiċi ta' Jexxua. Dawk se jiġu maħtufa. Il-bqija l-Kristjani l-oħra ħajjibqgħu hawn. U qed jgħidilhom intom li ħatinħatfu m'intomx ħatgħaddu minn dak it-tiġrib li jinser nitfa' fuq id-dinja, u għalhekk huwa importanti li minn issa nażlu li nimxu wara Jexxua qabel ikun tard wisq, qabel taqa' il-korla tagħna fuq din id-dinja u min se jkun hawn anke jekk hu Kristjan ser ibati. Ser jiġi affettwat minna dak li qed jgħid Jexxua hawnhekk. Qed jgħid tara illi lilek inħares ukoll mis-sija ta' tiġrib li ġejja fuq id-dinja kollha. Mhux qed jgħid fuq dawk li ma jemmnux, imma dawk li jemmnu mhux se jħossuha. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti, illa li x'aħna ngħidu
milli ħankunu protetti għax Alla jipproteġi l-poplu tiegħu. Hawnhekk mhux qed jgħidlek ta' Alla qed jgħid lill-poplu tiegħu, lill-poplu tiegħu, il dak li jimxu wara il-karatteristiċi ta' Jaxua, il dawk li jimxu fit-triq qaddisa, Alla ser jaħtafhom minn din id-dinja u ma jgħaddux mit-tiġrib. Għal dawk qed jirreferi Alla. Imma dawk li jgħidu li huma Kristjani u xorta se jaqpgħu sakemm ma baqgħux hawn biex jiggwidaw il-dawk li huma Kristjani se jkun hemm nies li huma magħżula illi Alla ħajpermetti li jibqgħu u ma jiġrilhom xejn imma biex jiggwidaw il-poplu jkunu għallima tal-kelma daw, mhux il-Kristjani kollha. Li ħajqa fuq id-dinja mbagħad se jaqa' għal kulħadd, kull min ikun hawn ser ibati. Ejja ħankomplu. Vers 11. Rivelazzjoni 3 vers 11. Dalwaqt niġi. Żomm sħiħ f'dak li għandek biex ħadd ma joħodlok il-kuruna tiegħek. U nerġgħu naraw hawnhekk l-enfasi li Jaxua reġa' ġej dalwaqt niġi. Araw ma jaqbadkomx bħal ħallien. Għalhekk qed jgħidilna żomm sħiħ f'dak li għandek issa taqtax qalbek ta' ħafna jgħidulna anke llum ġifieri. Fejnu da Jaxua tagħkom, fejnu dan ir-re tagħkom, meta ġej da r-re? Ilu ġej 2000 sena da r-re. Jaxua qed jgħidilna żommu sħiħ f'dak li għandkom, iqbgħu emnu taqtawx qalbkom għaliex biex ħadd ma joħodlok il-kuruna tiegħek. Mhux is-salvazzjoni. Mhux is-salvazzjoni, imma il-kuruna. Aħna għandna premju. Dawk li ħanaddu għal-ġudizzju, dawk li jemnu u ser jgħaddu għat-tieni ġudizzju, ma ninsewx li fl-ewwel ġudizzju il-ħżiena se jintremaw fil-ċmara tan-nar u jifdal it-tajbin. It-tajbin ukoll se jiġu ġudikati fuq dak li jagħmlu u fuq kif għexna u x'għamilna f'ħajjitna u skont il-mod kif għexna Jaxua ser jitina il-premju kuruna. U ma ninsewx li din il-kuruna l-kelma tgħidilna li aħna rridu npoġġu mbagħad f'riġlejn Jaxua, ġifieri aħna illi llum stess qegħdin nissottomettu ruħna taħt Jaxua ħanningħataw din il-kuruna u mbagħad aħna nerġgħu intuha lura lil Jaxua illa għaliex hu jistħoqlu din il-kuruna permezz tiegħu aħna ġejna salvati. Imma x'inhu l-messaġġ allura hawnhekk? Il-messaġġ hawnhekk huwa importanti. Illi ejja, meta jiġi Jaxua, meta ngħaddu għal dan il-ġudizzju, ma ninqabdux bidejna fajta. Għax tkun mument ta' miskija, meta tara l-kulħadd qed ipoġġi l-kuruna jew il-kuruni tiegħu f'riġlej Jaxua u inti m'għandek xejn għax m'għamilt xejn f'ħajtek. Dan hu il-messaġġ li rridu nieħdu minn dan il-vers. Vers 12. Ir-rebbieħ nagħmlu kolonna fit-tempju tal-Alla tiegħi minn fejn qatt iżjed ma joħroġ. U fuq nonqox isem Alla tiegħi, isem il-belt ta' Alla tiegħi Ġerusalemm, il-ġdida, li nieżla mis-sema mingħand Alla tiegħi u l-isem il-ġdid tiegħi. X'qed jgħid hawnhekk? Hawnhekk Jaxua qed jgħidilna li mbagħad ħansiru kolonna tal-konkos jew tal-ġebel, le ma ninsewx illi bħalma ħanaraw issa fit-tagħlim li ġej minn hawn il-quddiem ħaniltaqgħu ma' ħafna viżjonijiet u ħafna monstri u ħanitkellmu fuq ħafna dragun u l-irjuż bil-qrejjen u daw kollha huma simboli u l-istess hija di. Meta Jaxua qed jgħidilna nagħmilkom kolonna fit-tempju tiegħi ifisser illi dawk li llum jaslu jimxu wara Kristu, dawk li llum qed ifaħru lil Kristu b'dak kollu li jagħmlu jgħidu li jaħsbu, ser ikunu dawk illi fit-tempju tal-Alla ikunu qed joffru t-tifħir. Dik hija l-kolonna xi jżomm it-tempju tal-Alla xi jżomm mill-Alla it-tifħir. U jekk inti ħatimxi wara Kristu kif suppost inti ħadkun wieħed minn dawk li ħadkun magħżul biex fit-tempju tal-Alla tkun kolonna fit-tifħir. Dik fil-fatt kolonna fit-tifħir ħadkun sod, ħatfaħħar l-Alla, ħadkun magħżul biex tkun wieħed minn dawk li tfaħħar l-Alla. U qed jgħidilna minn fejn qatt iżjed ma toħroġ. Xi jfisser? Ifisser li permezz tat-tifħir anke issa tara mhux qed nitkellmu biss wara l-ġudizzju anke issa.
Jekk inti b'dak kollu li ta' mhux li tkanta tagħtif mhux ħażin, għax hawn min jaħseb li praise and worship huwa x'inkantaw. Li tfaħħal l-Alla huwa b'dak li tagħmel tgħid u li taħseb. Jekk inti b'dak li tagħmel tgħid u taħseb qiegħed tfaħħal lill-Alla, dan jfisser li inti għandek intimità ma' Jexua l-Messija. U dik l-intimità ħadd ma jista' jħodilek. Għalhekk qed jgħid fejn qatt iżjed ma toħroġ minn dak it-tempju, ma toħroġ minn dik il-pożizzjoni li inti dejjem tfaħħar il-Alla. Inkomplu il-vers u fuqu nonqox isem Alla tiegħi fuq din il-kolonna ġifieri. Isem il-belt tal-Alla tiegħi Ġerusalem il-ġdida li nisla mis-sema mingħand tal-Alla tiegħi u l-isem il-ġdid tagħha. Dan ifisser illi dawk li huma rebbieħa, dawk li permezz ta' dak li jagħmlu jgħidu jaħsbu ifaħru lill-Alla, daw ser jirtu is-saltna ta' Alla. U dak li jfisser illi se jkunu parti minn Ġerusalem il-ġdida u li se jkollhom isem ġdid, jiġifieri ser nirtu din is-saltna. U ħankunu qed nagħmlu ma' Jexua il-Messija bħala s-sit is-Salvatur tagħna bħala ir-re, tinsewx, ir-renju ta' David għadda għal idej Jexua l-Messija għal dejjem. U allura qed naraw li dan jfisser ukoll li dawk li huma rebbieħa f'din il-ħajja, anke f'din il-ħajja, ser nirtu l-karattru tal-Alla. Jekk inti timxi wara s-seba' spirti ta' Jexua, inti tiret il-karattru ta' Alla il-Messier. Vers 13 li huwa l-istess vers li qrajna f'kull messaġġ għal kull knisja, min għandu widnejh ħajisma' xi jgħid l-Ispirtu lill-knejjes. Nerġa' ngħid mela dan il-messaġġ huwa għal knejjes kollha mhux għal waħda, importanti li nimxu wara il-qaddis, importanti li nimxu wara dak li huwa il-verità, importanti li nimxu wara is-seba' spirti ta' Jexua li huma s-seba' spirti ta' Alla li Jexua wered minn għandu u aħna nirtu minn għand Jexua meta nqattaw il-ħin fl-intimità miegħu, fit-tifħir tagħna bil-mod kif ngħixu, naħsbu kif nitkellmu dak li nagħmlu. Ngħaddu l-messaġġ ta' l-aħħar knisja, is-seba' waħda. U din hija l-Knisja ta' Lodiċija. Vers 14 ta' kapitlu 3, Rivelazzjoni kapitlu 3, vers 14 jaqra hekk ara. U lill-anġlu tal-Knisja li hemm f'Lodiċija ktiblu hekk. Dan jgħidlek l-Amen, ix-xhud fidil u veru minnu il-bidu tal-ħolqien ta' Alla. Mela hawnhekk qed naraw ukoll tliet karatteristiċi oħra illi Jexua illi huma attribwiti lil Jexua il-Messija. Jexua li huwa l-Amen, Jexua li huwa x-xhud fidil, Jexua li huwa il-verità. Mela ejja nibdew naraw x'inhuma daw it-tliet kelmiet li qed naraw hawnhekk. Dan jgħidlek l-Amen. X'jiġifieri l-Amen? U aħna nafu illi anke tradizzjonalment meta xi ħadd jitlob talba fl-aħħar aħna ngħidu Amen. Mela, dan jfisser li l-Amen ifisser li inti trid tirrispondi għal xi ħaġa. U dan huwa Jexua. Jexua huwa l-Amen. Jexua dak li irrisponda lill-Alla. B'dak li għamel, f'dak li jgħix, b'dak li ħaseb, f'ħajtu Jexua id-dejjem irrisponda lill-Alla. Għal dak li Alla kien qed jgħidlu. U għalhekk naraw il Jexua jimxi ħajja qaddisa għaliex għax dejjem irrisponda għat-talbiet ta' Alla il-Messier. Dak li Alla talab minnu Jexua għamlu. U din li tfisser Amen li tirrispondi. Inti qiegħed tkun l-Amen ta' Jexua, inti l-Amen ta' Alla qiegħed tagħmel dak li Alla jgħidlek biex tagħmel. Qiegħed tqatta' ħin mal-Alla l-Messier fl-intimità, qiegħed tisma' Alla x'għandu xi jgħid għalik. Interessanti ħafna li forsi ħafna ma jafux li Alla jista' jkellimhom. Xi ħaġa interessanti li bħalissa nistgħu ngħidu aħna fil-komunità tagħna għandna koppja illi ġiet
tgħix hawn Malta mill-Amerika sempliċement il għaliex samaw il-Alla l-missier jgħidilhom biex joħorġu minn hemm, biex joħorġu minn ġol-Amerika. Issa għal xiex u x'inhu jiġri dak huma affarijiet oħra ma nistgħux niddiskutuhom f'dan il-programm, imma iva ħbib tiegħi Alla ikellmek. U meta daw in-nies din il-koppja talbet il-Alla imma fejn se immorru Alla gwidihom hawn Malta u Alla gwidhom fil-komunità Malta Missjanika. Din hija l-intimità, din hija l-imħabba li għandu jkollna Alla meta nkunu aħna intimi Alla jkellimna u nisimgħuh. U għax nisimgħuh nirrispondu għal dak li qed jgħidilna. Amen. Inti l-ammen ta' Jexua qiegħed tirrispondi għal dak li Jexua qed jgħidlek. Min huwa aktar Jexua? Jexua huwa fidil. Jexua huwa veru, huwa il-verità. U dan jfisser li Jexua huwa dak li permezz tax-xhieda tiegħu bil-fidi tiegħu irrisponda għal verità ta' Alla. Għalhekk huwa l-ammen, imma għaliex huwa l-ammen għax irrisponda bil-fidi tiegħu kien xut fidil. F'dak li talbu Alla kollox għamel. Għallu x'għamel? Mexa mal-verità. X'in il-verità? Il-kelma t'Alla. Il-kelma t'Alla li nsibu fil-5 kotba ta' Mosè. Tinsewx li meta kien hawn Jexua fid-dinja ma kienx jagħtaw it-Testament il-ġdid. Jexua ma mexiex mat-Testament il-ġdid. Il-Testament il-ġdid inkiteb biex jurina kif Jexua mexa mal-kelma t'Alla li nsibu fil-5 kotba ta' Mosè. Bekk kien fidil, xut fidil, bekk huwa il-verità. U xi jfisser dan allura? Naraw xi jfisser. Vers 15. Nerġgħu nisimgħu l-istess ħaġa li Jexua qed jgħid il-kull Knisja. Jiena naf l-opri tiegħek. U naf li inti kiesaħ li la inti kiesaħ u lanqas sħun. Mhux li kont jew kiesaħ jew sħun. U rġajna. Rġajna qed naraw allura isma' jiena naf l-opri tiegħek, naf li m'intix tkun xud fidil, naf li m'intix timxi fil-verità, naf li m'intix l-ammen. Dak li qed jgħidilha lil din il-Knisja ta' m'intix l-ammen, m'intix xud fidil u m'intix il-verità. Imma qed naraw allura l-istess investigazzjoni. Qed jinvestigana kontinwament il-ħin kollu jinvestigana Jexua. U naf li la inti kiesaħ u anqas sħun. Jiġifieri f'kelma waħda dawn huma Kristjani ta' fuq is-sufan, jew inkella ta' fuq is-siġġu anke fl-ewwel fir-liera fil-Knisja. Jexua mhux dak li jrid, mhux li tmur iċ-ċerċ toqgħod fuq l-ewwel fil-liera, għal Alla dik ma tfisser xejn. Imma daw kienu nies li apparti li kienu jgħidu li huma Kristjani li kienu jemmnu, ma kinux impenjati fil-kelma t'Alla, ma kinux jagħmlu dak li Alla kien jgħidilhom biex jagħmlu, ma kellhomx passjoni għal kelma t'Alla, nara Alla x'qed jgħidli, ħanfittex Alla x'qed jgħidli, ħalli nimxi magħha. Daw kienu f'kelma waħda isma' salvat jew ma salvat kulħadd. U din hija li Jexua ma jridx. Jexua jrid li aħna nkunu id-dawl. Għalhekk aħna parti minn dawk is-7 menora li tkellimna fil-bidu tal-messaġġi, aħna u li tid-dawl. Aħna bħalissa Jexua tagħna li nkunu id-dawl ta' din id-dinja. Aħna li permezz tagħna n-nies jersqu lejn Jexua. Mhux għax toqgħod tevanġelizzarhom ta' jew tdejjaqhom bil-messaġġi li tibgħat, imma bil-mod kif tgħix, kif taġġixxi, kif titkellem, kif timxi mal-proxmu. Bekk irresqu n-nies lejn Jexua il-Messija. Meta jkollna s-sabar fil-persekuzzjoni, tajjeb li nevvanġelizzaw, u żgur li rridu nevvanġelizzaw, ma li tevvanġelizza mingħajr ma jkollok passjoni, mingħajr ma inti impenjat, dak ma jfisser xejn. Vers 16. U hekk la darba inti biret u la sħun u laqqas kiesaħ jinser nobsqok minn ġo ħalqim. X'jiġifieri jobsqok minn ġo ħalqu Alla l-missier. Il-frażi Maltija hija idardru lill-Alla. Dan bħal meta l-istonku tagħna jkun imdardar u nirremettu. Dik hija il-propja kelma u meta qed jgħid nobżoqkom jirremettihom. Għaliex inti tirremetti inti għax ikollok l-istonku imdardar. U dan hu dak li Jexua qed jgħid il din il-Knisja. Mhux billi terli jdejk u tgħid jien Kristjan, jiena nemmen. Kif qed tgħix? Kif inhu klimek, kif inhu għamilek,
X'inhu maħsibijietek? Ejja naraw li mhux qed indardru l-istonku ta' Jaxua u jirremettina b'dak li qed nagħmlu. Dak li qed jgħid dan il-vers. Mistoqsija hi fil-fatt aħna xhieda fidili, aħna passjonati għall-verità, aħna impenjati fil-verità. Dik il-mistoqsija li għandna nagħmlu lil nfusna. U għandna nagħmlu din il-mistoqsija li nafu li Alla qed jinvestigana kif qedtilkom il-ħin kollu. B'dak li qed nagħmlu, meta Alla qed jinvestigana qed isib li qed noġbuh jew li qed indardruh. U ħajremettina. Vers 17. Int tajt jiena għani jinstanejt u ma jonqosni xejn. Bla ma taf li l-imsejken huwa int ta' min jitħassrek. Fqir, għama u weri. X'inhu l-messaġġaw? Jiena għani, jiena stanejt, jiena ma jonqosni xejn. U l-iżballu, u dan nsibuh ħafna fil-knejjes Kristjani ħbib tiegħi ta' ħafna nsibuh dak li ħanejt fil-knejjes Kristjani. Ħafna jaħsbu li għax ma jonqoshom xejn, allura huma imberkin minn Alla. Alla ma jinteressax minn kemm għandek flus, ma jinteressax kemm għandek xriket f'subajk, ma jinteressax mill-ġiżrajjien tad-deb li tilbes. Alla minn qalbek jinteressax. Inti tista' tkun sinjur materjalment, imma Alla ma jinteressax mill-materja tagħna. Alla ma jinteressax minn dal-affarijiet, inti tista' tkun sinjur, jista' jkollok dar kbira bis-swimming pool, kalozza bil-leather seats, jista' jkollok seba' f'kull ċurket f'kull seba', ċpipet tad-deb, parloġġi ġiżrajjen. Alla da ma jfisser xejn. Jgħidlek inti fqir, inti miskin. Meta Jaxua ħajevalwana, mhux se jevalwana fuq il-ġid materjali, imma fuq il-mod li bih nirrispondu għall-verità tagħna. Kemm aħna xhieda tal-kelma tagħna, kemm aħna ammen, kemm qed nirrispondu għal dak li Alla jrid minna. Fuq dak ħanġu ġudikati u fil-fatt jekk tindunaw il-daw din il-Knisja qed isejħilhom b'ħames aġġettivi. Ħames aġġettivi li huma daw wara imsejken, ta' min jitħassrek, fqir, għama u eri. Eri, xi tfisser? Arwin. Xi tfisser il-kelma arwin? Mistħija. Jekk inti tkun barra fl-ofsatrija arwin, ħatistħi. U dak li qed jgħidilhom. Intom tal-mistkija, Knisja li missa tistħi ta' kif taħseb, Knisja li missa tistħi ta' kif taġixxi, Knisja li missa tistħi ta' dak li tippritka, l-messaġġi li twassal, li m'għadniex taħt il-liġi li s-sitt m'għadux għalina, il-festi tal-mulej m'għadniex niċċelebrawhom, nistgħu niklu li rridu. Daw il-knejjes huma arwanin quddiem Alla. U ser jistħu meta jidhru quddiem Alla. Għalhekk huma tal-mistħija. It-tieni aġġettiv, għama. Mhux jaraw l-affarijiet kif jarahom Alla. Mhux qed jaraw l-affarijiet mill-perspettiva tagħha, imma qed jaraw l-affarijiet kif joġob lilhom. Jekk ma ġifieri ma niċċelebrax il-Christmas, u mbagħad kif ħanekol biċċa Christmas cake? U meta ħanekol biċċa Christmas log? Ma niċċelebrax l-Easter, u figolli, u bajt tal-għid, meta ħanikol? Alla ma jinteressax minn dan l-affarijiet bib tiegħi. Irridu naraw il-kelma tagħha mill-perspettiva tagħha. Jekk Alla għallinna daw il-seba' festi tiegħu irridu niċċelebrawhom minn ġenerazzjoni għall-oħra għal dejjem hekk suppost għadna qed nagħmlu. Għaliex il-kelma tagħha ma tmurx għandu lura vojta u dak li qalu wettqu. Qed neħduh il-messaġġ, qegħdin verament nirrispondu, qegħdin nkunu l-ammen għall-verità li għall-kelma tagħha. Aġġettiv ieħor illi qallhom fqir, fqar fl-affarijiet ta' Alla. Fil-qawwa ta' Alla, fil-frott ta' Alla, fil-karattru ta' Alla. Inti qed tipproduċi frott, il-frott mhux kemm għandek nies fiċ-ċerċ ta'. Fiċ-ċerċ jista' jkollok 10,000, imma jista' jkunu 10 biss salvati.
Inti jista' jkollok ċerċ ta' 400 ruħ, imma jkollok biss 7-8 min nies li huma salvati. Għaliex, għax dawk is-7-8 min nies ikunu qed jisimgħu Alla x'qed jgħidilhom. Il-kumplament jinterasshom kemm se jkollhom flus il-bank, kemm għandhom deb, kemm għandhom proprjetà, għaliex għax bekk iħossuhom imberkin, għax Alla qed jipprovdilhom. Jekk hemm xi ħaġa li Alla provda hija s-salvazzjoni u għalik idu naħdmu. Vers 18, jien nagħtik parir biex tiġi tixtri minn għandi deb imsoffi bin-nar, ħalli tistana u l-bies abjad ħalli jkollok x'tilbes u tagħti lajb tal-era tiegħek. U wkoll ungwent ħalli tidlek għajnejk u tkun tista' tara. Ħankissru dan il-vers malaj, forsi ntawlu xi ftit aktar mis-soltu biex neħilsu l-passaġġ. X'qed jgħid dan il-vers? Jien nagħtik parir biex tixtri minn għandi deb insoffi bin-nar. Diġà rajna waħda mill-karatteristiċi ta' Jaxua hija għajnejh qishom nar. Meta aħna nħarsu f'għajnejn Jaxua nindunaw kemm aħna maħmuġin. U jekk verament ħan nirrispondu ħankun l-ammen għal Jaxua permezz tal-ħarsa tiegħu meta naraw dak in-nar f'għajnejh u nindunaw kemm aħna maħmuġin, suppost li nieħdu deċiżjoni u nitnadfu. Bħalma d-deb jitnaddaf min-nar, id-debbek jitnaddaf, idewbuh, meta jiġi il-ma jneħħu dak li jkun hemm bħala ħmiġ jifdal id-debbur. U dan hu dak li qed jgħid dan il-vers, meta nħarsu f'għajnejn Jaxua li huma bħalna suppost aħna niġu raffinati, niġu mnadfa. Għalhekk qed jgħidilna biex nixtru minn għandu deb imsoffi bin-nar. Meta nħarsu lejh naraw l-ħmiġ tagħna. Qed jgħidilna wkoll ħalli tistana. Again, aħna sinjuri meta għandna lil Jaxua, mhux meta għandna xi dar kbira bis-swimming pool, mhux meta għandna xi karozza lussuża, mhux meta għandna l-miljuni u l-eluf fil-bank, mhux meta ninksew konna deb, għal Alla ma jfisser xejn. Imma li tistana hu meta nagħmlu dak li jgħidilna hu. L-intimità, kemm importanti li nkunu intimi ma' Jaxua. Biex ikun jista' jkellimna, nkunu nistgħu nisimgħu u nkunu nistgħu nimxu warajh. U hawnhekk inkunu qed nistanew. Hawnhekk fejn inkunu verament ma jonqosna xejn għaliex għax istanna kollox għandna lil Jaxua. Dak huwa li rridu. Ħafna fl-Afrika, jiena mort l-Afrika xi 4 darbit, rajt ħafna nies foqra, rajt anke min immut bil-ġuħ, rajt nies jittalbu, rajt nies illi m'għandhomx għaxja ta' lejla. Imma huma sinjuri. Għaliex? Għax kienu jiġu biħġarhom fil-Knisja fejn kont immur nagħllem, kienu jiġu biħġarhom ifaħru l-mulej u biħġarhom jiġu joqgħdu bil-qedem jisimgħu biex jitalmu u jistaqsu l-mistoqsijiet għax għandhom lanċ. Dawk verament jistanew. Ikompli l-vers, u l-bies abjad ħalli jkollok x'tilbes u tagħti lajb tal-era tiegħek. Nerġa' ngħid fit-tagħlim tal-kelma li tilbes l-abjad ifisser illi tagħmel dawk l-imejjel tajbin. U għax inti tagħmel imejjel tajbin, għax inti timxi wara Jaxua, Jaxua ħajtik dik il-libsa bajda. U dik il-libsa bajda ħa tattilek il-mistkija tiegħek. Dik tattilek il-mistkija tiegħek. Għaliex għax il-mistkija hija quddiem Alla. Kemm hawn min se jistħu quddiem Alla meta jara lilu nnifsu għarwien. Imma daqskemm kont naqbeż fiċ-ċerċ u nkanta mulej. Kemm hawn min se jistħi. U mnalla ma tkunx dik il-libsa bajda li Jaxua jrid ilibbisna. Għaliex għax aħna permezz tiegħu li għandna dak li għandna u kollox bis-saħħa tiegħu. Kif ikompli dal-vers, ukoll ungwent ħalli tidlek għajnejk u tkun tista' tara. Hemm xi ħaġa li nsibu fl-istudju meta nagħmlu studju ta' dawn l-affarijiet huwa li jew fil-Knisja tal-Oċedija jew nkella ġol pajjiż kollu fejn kien hemm din il-Knisja kienu famużi għal ungwent li kienu jagħmlu ma' għajnejhom biex seta' jkollhom vista aħjar. Min kien ibati bil-vista kienu jagħmlu da l-ungwent u jidilkuh ma' għajnejhom biex kien ikollhom vista aħjar. U dan hu il-messaġġ li qed naraw f'dan il-vers. Jekk trid verament ikollok viżjoni tajba, jekk inti verament trid
tara l-affarijiet ċari kif huma fil-Bibja, jekk inti verament tara l-kelma tal-Alla mill-perspettiva ta' Alla mhux mill-perspettiva ta' min qed jippredika, x'qed jgħid Alla mhux x'qed jgħid l-għalliem jew l-predikatur, x'qed jgħid Alla, jekk trid tara f'dan kollu. Ħalli li Jaxua jidriklek għajnejk, imma titħallih, mhux tara għajnejk u tgħidlu le. Bħalma ħafna jagħmlu, le, mhux hekk il-ħadd il-jum qaddis, illum ma ċanna jum qaddis, illum istunuklu kollox. M'intix tħalli li Jaxua jidriklek għajnejk bl-ungwent biex tkun tista' tara ċar. Vers 19. Lil dawk li nħobb jien inwiddibhom u nrażżanhom. Mela tħeġġeġ u indem. Importanti naraw hawnhekk inwiddibhom u nrażżanhom. Li jfisser illi Alla irid jagħmel kollox fl-ordni. Għalhekk iwiddibna, għalhekk irrażżanna għaliex għax maħniex mixjin fl-ordni meta xi ħadd iwiddbek għax qed tagħmel ħażin. U Alla l-ordni jrid f'ħajjitna. Għalhekk meta nagħmlu l-ħażin Alla jwiddibna, għalhekk meta nagħmlu l-ħażin Alla irrażżanna. Sabiex inkun nistgħu nieqgħu mixjin fl-ordni. Alla jrid li u lidu jimxu fl-ordni ħabib tiegħi. U jrid li jkunu iddixxiplinati fil-kelma tiegħu, fl-istruzzjonijiet tiegħu. Għalhekk importanti li nħallu li Jaxua jidlikinna l-ungwent ma' jdejna. Ħanaraw x'in il-kelma tal-Alla, x'qed tgħid, x'in huma l-istruzzjonijiet tal-kelma tal-Alla. Darba Jaxua saqsih il-Pilatu meta qallu Pilatu qallu x'inhi l-verità. Fi żmien Pilatu kienet m'hemmx it-Testament il-ġdid miktub. Il-verità kienet tinsab fit-Testament l-Antik. Il-kelma tal-Alla li kienet qiegħda quddiem Pilatu għax Jaxua huwa il-kelma tal-Alla magħmul bniedem. Huwa dak kollu li Alla qal il-Mosè fl-ewwel 5 kotba li hija l-verità. Jaxua huwa dak. Wara dawk idu nimxu. Ħalli il-Jaxua jagħmellek l-ungwent. Indem ek spiċċa l-vers, indem għal darb'oħra qed nerġa' narawha, indem ħalli l-Jaxua jagħmellek l-ungwent ħatara l-verità u timxi magħha. Vers 20. Ara jiena fil-bib u qiegħed inħabbad. Jekk xi ħadd jismani u jiftaħ li l-bib, jien nidħol għandu u niekol miegħu u hu jiekol miegħi. Hawnhekk fejn naraw ukoll xi ħaġa li nsibu ħafna fil-knejjes. Iftaħ qalbek ħalli Jaxua jidħol jammar fik. Iftaħ qalbek ħalli Kristu jiġi jammar fik. Bil-maqlub qed jgħid Kristu. Kristu qed jgħid jien qed inħabbad biex tiftaħli. Jien qed inħabbad lek. M'għandekx għalfejn tgħidlu ejja. Għax dik fit-talba aħna ngħidu Ġesu ejja dħol ġo qalbi, m'għandekx għalfejn tgħidlu ejja. Ejja hemm ħabbat lek. Ġesu mhux ħabbat u telaq. Ejja hemm ħabbat lek. Jistenna li inti tiftaħlu. U x'għadna fil-bidu tal-messaġġ għal din il-Knisja? Amen. Jaxua huwa amen. Irridu nirrispondu. Jekk qed iħabbat il-bib ejja nirrispondu. Ejja ħaniftħu ħanaraw minn hemm. Bekk inkunu qed nirrispondu. Qiegħed tkun l-amen int, Jaxua qed iħabbatlek fuq qalbek, qiegħed tiftaħlu. Qiegħed tagħmlu l-impenn tiegħek. Għax jekk inti m'intix tagħmel l-impenn tiegħek, jekk m'intix tagħmel l-impenn tiegħek li tiftaħ il-bib, Jaxua ħatħalli hemm ħabbat. Imma se tiġi ġurnata ma Jaxua jitlaqta, mhux se jeqbad hemm għal dejjem. U din naraw ukoll anke fl-għanja tal-għanijiet għal min jħobb jistudja l-Bibja din qiegħda hemmhekk xi darba nitkellmu fuqha wkoll. Vers 21. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi l-istess kif jien meta rbaħt qatt ma' ġenb missieri fuq it-tron tiegħu. Mela hawnhekk qed naraw Jaxua qed jgħid nisma' għal min jiftaħ li dan il-bib u jien nidħol għandu jien ħankun intimu miegħu. Mela qed naraw li għal dak li jerbaħ fuq id-dnub, għal dak li jerbaħ fuq in-nuqqas se jkun fil-preżenza ta' Alla. Dik hija l-intimità, da li qed jgħid Jaxua hawnhekk, iftaħ li l-bib qed inħabbat lek. Ħalli ngħixu flimkien ikollna ħajja intima. Bħalma raġel ikun intimu ma' mara, ħaġa waħda nsiru ħaġa waħda fi Kristu. Dak li qed jgħidilna Kristu hawn. U meta nagħmlu hekk, allura nkunu nistgħu nagħmlu fil-preżenza ta' Alla. Imma mhux hekk biss, tfisser ukoll l-awtorità.
U qed jgħid bħalma jien qiegħed fuq il-lemin tal-missier intom tkunu fuq il-lemin tiegħi. Mela ħankunu parti mill-awtorità, Jaxua ħajtina parti mill-awtorità. Anke fil-ħajja li ġejja. Se jkun hemm nies li ma Jaxua se jkunu magħżula bħala mexxejja. U għalhekk importanti li minn issa nimxu wara Jaxua. L-istess ħaġa, l-aħħar vers, f'kull knisja dan il-vers l-istess jgħid min għandu widnejh ħajisma' xi jgħid l-Ispiritu lill-Knejjes. L-istudju li għandna nagħmlu huwa li naraw x'inhuma daw il-karatteristiċi kollha li Jaxua semmilna, nagħmlu bucket list u nibdew naqtaw waħda waħda dawk li qed nimxu warahom. Dawk li mhux markati allura naraw kif nagħmlu u nibdew nagħmluhom f'ħajjitna bil-pen, bil-passjoni. Ħalli nimxu wara Jaxua. Hawnhekk waqafna issa lestejna s-seba' messaġġi ta' Jaxua l-seba' knejjes, issa minn hawn il-qudiem se nidħlu aktar f'affarijiet interessanti għax ħanibdew niddiskutu l-viżjoni li Ġwanni kellu. Imma dak għal programm ieħor allum nifqu bħal dejjem fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom ħbib tiegħi u bħalma dejjem ngħidilkom oqgħodu attenti qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.